Qed jihraxu l-oġġezzjonijiet kontra l-pjanijiet biex jiġi estis l-ogħla livell ta' blokka ta' uffiċini proġettata għal sitt solari li tinkorpora dar is-seklu 18 fil-Belt Valletta. L-applikant huwa l-avukat tal-Prim Ministru Joseph Muscat, Paolo Lija. Oriġinarjament l-applikazzjoni ġiet miċħuda iżda f'Diċembru li għadda l-avukat tal-Prim Ministru irnexxielu jreġġa' lura din id-deċiżjoni. L-NGO ambjentali flimkien għall-ambjent aħjar ingħaqdet ma' din l-Art Ħelwa meta oġġezzjonat għall proġett kollu. Il-Belt Valletta u l-orizzont tagħha għandhom jingħataw l-ogħla protezzjoni jekk iridu li ma jintilifx l-istatus tagħha tal-Patrimonju Dinji tal-UNESCO. Meta kkuntattjata mill-Gazzetta The Sunday Times, il-koordinatriċi tal-FAA Estrid Vella qalet li l-proġett se jeqret l-orizzont protett tal-Belt Valletta kif ukoll il-karattru storiku tal-kapitali tagħna. Fl-2006 il-Belt Valletta u l-Imdina kienu l-uniċi bliet li baqgħu mingħajr mapep li jillimitaw l-ogħli fil-pjanijiet lokali, apparentament minħabba li kienu protetti. Imma fil-verità dan qed iwassal għal abbuż hekk kif diversi lukandi putik qed jinbnew fil-Belt Valletta. Kien hemm 27 applikazzjoni fl-aħħar qatt, komplet tgħid Estrid Vella. Hija qalet li l-karattru storiku uniku tal-Belt Valletta qed jiddajjef minn kummerċjalizzazzjoni żejda li tista' tiġi trattata b'mod ħafna iktar sensittiv kieku l-awtorità tal-ippjanar tagħmel xogħolha sew. Min-naħa l-oħra l-President ta' din l-Art Ħelwa, Alex Torpiano, fil-ġranet li għaddew qal lis-sit il-Love in Malta li l-orizzont tal-Belt Valletta għandu jkun ippreservat għax inkella se jinħoloq preċedent perikolus jekk f'daqqa waħda jiġi deċiż li l-orizzont tal-Belt mhux iktar importanti u nibdew inżidu l-art mal-bini. L-applikazzjoni ġdida ta' Paolo Lija, l-avukat tal-Prim Ministru, qed tfittex li tkabbar l-art ta' wara fuq is-sitt livell, dan fil-waqt li s-sit diġà għandu permess għal 2 solari addizzjonali.